Joseph Spiteri huwa wieħed mill-ikbar ammiraturi ta' Pat Boone. Bħala kittieb tal-kanzunetti u wkoll, Spiteri japprezza l-arti tal-ġeneru ta' pop, country u gospel tal-kanzunetti ta' Boone u jqisu bħala l-eroj tiegħu. Waqt li kien qed jisma' r-radju meta kien qed jgħix l-Awstralja, Spiteri sema' l-preżentatur jgħid li kien se jintervista lil Pat Boone. Spiteri bil-ħeffa reħiela lejn l-istazzjon biex jistennih jasal. Ma' TVM News huwa spjega kif nibtet il-ħbiberija tagħhom. Xorta tajba nsibu għadu jistenda l-lift jinżel, mort fuqu, għatlu hi, you must be Pat Boone, għalli yes. Għatlu għam Joe Spiteri tanna fl-studio, sintendi, poġġej bil-qeda, speċa poġġej bil-qeda ħdej jena, u beda jintervestaħ il-DJ. U b'sorpriża għalija kbira kienet illi wara ftit saqsiħa għalija, għallu who's that guy sitting next to you? Is he from the States? No, Allu, I just met him downstairs. Allu, he's Maltese. Allu, he claims to be my #1 fan. Spiċċat l-intervista, nżinna isfel, kien hemm taxi tistennieh, I hope we'll keep in touch. Allu, yeah, sure. U bqajna in touch fil-mkien. Fost it-tifkiriet li għandu s-Sur Spiteri fid-dar tiegħu bosta posters u ritratti, uħud ukoll iffirmati. Il-favorita tiegħu però hija ingravata li kien jilbes Boone stess li bat lil Spiteri bil-posta. Pat Boone mhuwiex l-unika ċelebrità li nserta s-Sur Spiteri, fosthom Bobby Darin u Roy Orbison li dak iż-żmien bħal Boone kienu fil-quċċata tal-karriera mużikali tagħhom. On a day like today. Pat Boone li llum għandu 90 sena għadu jżomm kuntatt ma' Spiteri bl-ittri u l-emails, kollezzjoni li hija ħafna l-qalbu. Joseph Spiteri stqar li l-ikbar ħolma tiegħu hija li waħda mid-diski li kiteb tkun fuq album ta' Boone biex il-ħbiberija tagħhom tkun maquda mhux biss fl-ittri iżda wkoll fil-mużika.